taqsima studio li senatin hija dwar in-narrattiva fil-gazzetti u l-fasċikli. Qed nitkellmu dwar il-perjodu ta' l-ewwel terz tas-seklu 20 fir bejn 1930 u anke qabel fejn Malta ddiet minn diversi bidliet anke politiċi u letterari. U ħanitkellmu dwar bosta xogħlijiet mhux ippubblikati li s'issa jinsabu biss fil-gazzetti antiki, fil-gazzetti ta' żmien. U għalhekk se jkun kors li fejn studenti se jiskopru flimkien mal-lettura affarijiet ġodda u se jkun kors li ħajkun ibbażat fuq ir-riċerka fil-gazzetti u fl-iskoperta nittamaw ta' diversi awturi u diversi fenomeni letterari differenti.